Hekk kif qed toqrob l-aħħar tas-sena, Muscat rebaħ it-titlu tar-Raġel tas-sena għall-kriminalità organizzata u għall-korruzzjoni għas-sena 2019. Dan skont is-sit OCCRP li għamel rapportaġġ esklusiv għall-kriminalità organizzata u korruzzjoni. L-artiklu akkumpanjat mal-premju Moti lil Joseph Muscat jiddeskrivi l-fatturi prinċipali li jagħmlu parti mill-legat tal-Prim Ministru bid-deskrizzjoni tinkludi qtil ta' ġurnalista, ftehim ta' negozju li kien u huwa maħmuġ u pajjiż li huwa maħkum minn interessi kriminali. L-artiklu jżid jgħid li taħt it-tmexxija ta' Muscat, il-kriminalità u l-korruzzjoni tħallew jiffjorixxu taħt il-Gvern Malti. U din it-tmexxija ta' politika falluta qed teżżes il-pilastri tad-demokrazija, il-libertà tal-espressjoni u s-saltna ta' dritt mhux biss ta' Malta iżda tal-Unjoni Ewropea kollha. Da wassal biex inqatlet ġurnalista li kienet qed tikxef skandli ta' frodi fuq visas, kontrabandu ta' armi, żejt u drogi, sajt illegali u ħasil ta' flus fost oħrajn. Il-ġudikanti li għażlu lil Muscat bħala r-rebbieħ tal-premju tal-korrott tas-sena huma ġurnalisti u professuri minn madwar id-dinja li jaħdmu kontra l-kriminalità organizzata u l-korruzzjoni. Skont dan l-istess sit, Muscat għeleb lil politiċi prominenti oħra bħal Donald Trump u Rudy Giuliani li kienu involuti fi skandli internazzjonali. Fil-passat rebbieħa li rebħu l-istess premju kien hemm Nicolas Maduro li huwa l-President tal-Venezuela li wassal il-pajjiż tiegħu għall-akbar kriżi li qatt kellu l-pajjiż. Kien hemm ukoll id-Danske Bank li kien involut fi skandlu tal-fuq minn 200 biljun euro, apparti wkoll Ilham Aliyev li huwa l-President tal-Azerbajġan u Vladimir Putin, illi kollha kienu jgawdu l-istess premju li din is-sena rebaħ il-Prim Ministru ta' pajjiżna.